Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġigħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Bisem tal-Missier, tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellem telespettaturi kollha li qegħdin iseguna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Rigal sabiħ li il-mulej tal-Knisja permezz ta' l-Apostlu Missierna San Pawl u anki ta' l-inna ukoll bħala Maltin li ġabinna il-fidi. Fil-waqt li nroddu ħajr lil-Alla ta' dan id-don kbir li tal-Knisja permezz ta' San Pawl u l-konverżjoni tiegħu, nitolbu maħfra lill-Alla ta' kemm il-darba ħana nqasnieh. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min jħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna jina Alla jista' kollox jaħfir in-nadnu bietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bedmin ta' tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja l-qattalb tagħna. Int li qed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek Lord Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu, fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intallimt id-dinja kollha bil-pritki tal-Apostlu Missierna San Pawl li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla,
miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu qal lill-poplu: jiena ludi twilit Tarsu f'Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Ġamaljel u tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla kif ukoll intom ilkoll illum. Jiena ħadd sal-mewt kontra min qabad din it-triq tal-mulej. U rbatt u tfajt il-ħabs irġiel u nisa, kif jista' jixidli l-qassis il-kbir u l-kunsill kollu tax-xjuħ. Kien minn għandhom li jiena ħadt it-triq għal ħutna u mar Damasku biex lil dawk il-koll li kienu hemm inġibhom marbutin Ġerusalemm u jkunu kastigati. Imma jienu sejjer kif kont qrib Damasku f'daqqa waħda għal ħabta ta' nofsinhar daw l-kbir mis-sema idda madwari. Waqajt mal-art u smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U jien wieġibt: min int, mulej? U qalli: jien Ġesu ta' Nazzaret li int qiegħed tippersegwitah. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl, imma ma semgħux il-leħen ta' min kien qiegħed ikellimni. Imbagħad jien għedt: x'għandi nagħmel mulej? U l-mulej qalli: qum u mur Damasku, hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba d-dija ta' dak id-dawl, mexxewni bidi dawk li kienu miegħi u hekk wasalt Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel sewwa skont il-liġi, li kellu fama tajba mal-Lut li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi, resaq fuqi u qalli: Sawl, ħija, ħud dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares lejh. Imbagħad hu qalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex tara fir-rieda tiegħu u tara dak li hu ġust u tisimgħu ikellmek b'fommu stess. Għax int qatt trid tixhed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'int tistenna? Qum, tagħmmed u nħall mid-dnubietek u inti issejjaħ ismu. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali: morru fid-dinja kollha u xandru l-bxara tajba. Flimkien: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għaliex qawwija il-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Flimkien: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju l-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmilhomx ħsara.
jqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. X'rikal sabiħ tagħna l-mulej permezz ta' l-Apostlu missierna San Pawl. San Pawl ludi Fariżew u meta ra dak li waqqaf Ġesu din il-ġgajta ġdida illi kien waqqaf l-insara, beda jinduna li dawn se jkunu teddida għall-Lut. U allura daħal bruħu b'ġismu biex joħodha kontra l-insara u beda il-persekuzzjoni. Imma il-mulej kellu pjanijiet oħra. U dak li der ċar kien li il-mulej ra potenzjal kbir, kapaċità kbira f'Pawlu. U ra l-opportunità li dak li kien qed jagħmel seta jagħmlu ħafna aħjar bħala ministru tiegħu, bħala apostlu kbir tiegħu. Il-mulej imlieħ tassew bil-kuraġġ u bil-ferħ, biddillu ħajtu dak il-mument meta iltaqa' miegħu fit-triq. U minn dakinhar il-qudiem għamel minnu tassew apostlu kbir tal-ġnus. Dak li għamel il-mulej ma' Pawlu jagħmlu miegħek u miegħi. Il-mulej sejħinna l-koll biex aħna inxandru l-aħbar it-tajba, biex aħna nxandru l-ferħ, il-ħniena u l-mħabba kbira tal-Alla. Alla għalih aħna kollha eżiż, kollha għandna potenzjal kbir ta' tajjeb ġewwa fina. U l-mulej jrid li aħna dak inwassluh u li jolqot persuni oħra, ikellem persuni oħra, jagħti eżempju il-persuni oħra permezz tiegħu. U allura llum tajjeb hekk li fil-waqt li nroddu ħajr lill-Alla ta' dan ir-rigal li tagħna permezz ta' Pawlu, anki nirringrazzjaw il-mulej tal-fatt li ġi fostna u ġabilna l-fidi lilna. Fl-istess ħin hekk nitolbu l-mulej li aħna b'dak li nkunu attenti meta l-mulej sejħinna, nkunu attenti biex jew kelma, jew eżempju, jew attitudni, x'inhi xi ħaġa tajba li aħna nistgħu nagħmlu permezz tagħha l-mulej imiss oħrajn. L-importanti hu li jien nitfa' iż-żerriegħa. Morru fid-dinja kollha xandru l-Vanġelħu inkollu, dak jottalik u għalija. U dan huwa l-mod kif aħna nistgħu nwasslu u nuru l-mħabba tal-Alla u l-ħniena kbira tal-Alla lil xulxin. U dan huwa wkoll l-eżempju u l-kuraġġ li aħna nislu fih f'dak li l-mulej laqqana magħhom it-tama tal-ferħ tal-mulej Ġesu ġew fina. Aħna u nifirħu llum fil-mulej li fit-triq ta' Damasku sejjaħ il-San Pawl li minn persekutur għamlu evanġelizzatur, nitolbu sabiex il-Knisja u d-dinja jinfetħu dejjem iżjed għall-eżiġenzi tal-Vanġelu. Ngħidu għalhekk ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej l-insara mifruda bejniethom u ma mxerda bħaż-żerriegħa tal-qamħ. Qarreb dak il-jum li jsiru l-koll ħobża waħda sabiex id-dinja kollha temmen nitolbu. Ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek.
Alla ta' missirietna, int tajt il-wediet tiegħek l-Abram u l-nislu. Wassal il-poplu ludi biex jaraf Ġesu ta' Nazaret il-Messija li inti bat nitolbu. ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej ħafna huma dawk li għandhom il-ġuħ u l-aċċalik. Ħajsibu fil-komunitajiet insara min jilqagħhom bl-imħabba bħalma sab Sawl f'Damasku nitolbu. ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Namlu talba speċjali llum għall-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Illum huwa żmienu jala 79 sena u 16 sena mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Fl-istess kien tajjeb nitolbu għalih ukoll fras-saħħa tiegħu biex il-mulej jagħtih l-għajnuna kollha li għandu bżonn bħalissa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla inti sejjaħt lil San Pawl u battu jwassal l-Vanġelu l-bosta ġnus. Għamel minna l-koll ħabbara u xhieda ta' Kristu fost ħutna nitolbu. ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Ilqa' mulej dawn it-talbit tagħna u għatina l-grazzja li dejjem nikkonvertu sabiex ikonna sem sħiħ fil-missjoni salvifika ta' ibnek Ġesu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa l-Ispirtu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwa l-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħeda Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli. Xi komplu jreġuha dawk stess li jintqed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u maqtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik laħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li tgħinu, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, li kien mal-Verġni mqazzom mal-La Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox li kien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mal-lem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħannix fil-tiġrib żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fejn tidejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu dak li neħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Muli Alla tagħna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' mħabba li bih kebbist l-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li sta kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ġurnata tajba l kulħadd. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun
għal poplu tagħna, festa kbira ta' ħnina. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tal-tana resejnu għafmana, glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għaliki sma tal-tana, Ġesu li twiletarina tikum bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għaffinna d-nubitna, ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kolla, u speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. Lew il-misterju tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kella tkun Alla. Missierna li inti bismewit jitqades ismek, tiġi saltnatek kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twiletarina tikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna, ħlisna minnar tal-infern. U l-ġenna l-erwih kolla, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħinna tijak. Tini misterju tal-ferħ ta' Sidna Marija Martizzur qariba ta' Sant Elizabetta. Missierna li inti bismewit jitqades ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti post nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, berkinti
inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twetarina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenera kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fit-tielet misterju tal-fer ta' Sirtan Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mnejmiek mbek inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twetarina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenera kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fir-raba' misterju tal-fer ta' Sitna Marija u Ġuseppi ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju.
Missiena li inti smewit jitqaddas ismek, tiġi saltnata kull tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti fost nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santismo, rina l-inti omna, għalik jismat tal-tan ġesu l-twetarin tukun bnidem bħanna. Uġutijaj għafrinna d-nubietna, għelisna minnar tal-infern, ħulġena l-erbuħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fil-ħamris misterju tal-fer, ta' Sitna Marija u Giuseppi tilfu l-ġesu wara 3 jiem sabu fit-tempju disputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull ritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mli mlejmijek imberkinti post nisambek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija mlejmiek imberk inti fost nisa imbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li lek ngħidu għax aħna trufnati lu teva. Jekk tniedu aħna rib u nofqu dan it-tadmuh, ejja mal-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħnina pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti b'smewit jitqaddes ismek, tiġi saltna għadek kull trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mnija mlejmiek imberk inti fost nisa imbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' żbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om id-istħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob Sultana għalina. tal-paċi. Itlob għalina. Għaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Għaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Għaruftala li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddis Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għat li l-inna għaddija tijek ma li Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem fl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejaq issa u ngawdu l dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbu bil-ħerqa biex laqwa fost il-tajja tas-sema int tkun laqwa. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen.
talba l-San Giuseppe, Slimalik ħarris tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. l-Apostlu Missirna San Pawl, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Tolbu u għallek dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li imun mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu ħina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Birom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorius tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.